Tibda uffiċjalment il-ħidma l-kunsillieri lokali ta' madwar Malta u Għawdex li kienu eletti fl-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju li għadda. Għall-ewwel darba l-elezzjonijiet tal-pajjiż kollu saru f'Salt wara li l-Gvern kien abbina dawn l-elezzjonijiet mal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. B'hekk dawk eletti issa għandhom mandat ta' 5 snin. Il-ġabra tal-elezzjonijiet lokali f'Salt ħolqot problemi loġistiċi kbar tant li l-Kummissjoni Elettorali kienet iddeċidiet li l-proċessi tal-att tal-voti jitqasmu fuq 3 nofstanari. Matul dak il-proċess kienu eletti wkoll għadd ta' sindki ġodda, 7 minnhom fisem il-Partit Nazzjonalista, Dorjen Xiberras fl-Iklin, Kevin Kawki f'Ajn Silem, Anthony Dalli f'Ħallija, Albert Buttigieg f'San Ġiljan, Helen Gawci fil-Gargur, Josef Xkembri fil-Rabat Għawdex u Damien Spiteri fil-Munxar. Minnaħa l-oħra persuna prominenti fil-kamp laburista Neixes Farrugia madux sindku fiż-Żurrieq. Sa dan it-tant tal-ewwel darba u wara proposta li oriġinat mill-Partit Nazzjonalista f'dawn l-elezzjonijiet setgħu jivvutaw ukoll iż-żgħażagħ li jgħalqu 16-il sena. Dan wassal ukoll biex ikunu eletti xi żgħażagħ ta' din l-età fosthom Abraham Aquilina fisem il-Partit Nazzjonalista fil-Gargur li żar kunsillier elett ta' 16-il sena. Anomalija fil-liġi kif introdotta mill-Gvern waslet biex madankollu Abraham ma jistax isir sindku minkejja li kien l-aktar li ġab voti mill-partit li rebaħ l-aktar siġġijiet fil-lokalità. Dan hekk kif il-liġi tajt li għalkemm żgħażagħ ta' 16-il sena jistgħu jivvotaw u jikkandidaw ruhom huma ma jistgħux isiru sindki.